Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. L-industrija tal-films f'pajjiżna kibret brata maġna fl-aħħar snin u issa li qed tkompli tikber hemm bżonn aktar ħaddiema sabiex din l-industrija tibqa' waħda sostenibbli. Dan kien il-messaġġ li ħareġ waqt diskussjoni dwar din l-industrija fl-MCAST fejn studenti kellhom l-opportunità jistaqsu aktar dwar karrieri marbuta mal-films. Preżenti kien hemm il-Kummissarju għall-Films Johan Grech, il-produttur Amerikan Eric Paquette, flimkien ma' Joshua Cassar Gaspar li huwa manager tal-produzzjonijiet. Paquette li bħalissa qed jaħdem fuq produzzjoni f'pajjiżna stqar li huwa jammira dedikazzjoni ta' bosta Maltin li jaħdmu f'dan is-settur. Huwa kellu ċans jitkellem ma' wħud mid-diversi ħaddiema li skontu qed jagħmlu xogħol inkredibbli. One News tkellem ma' Neil Fitzpatrick, student fih dan l-MCAST, bħajra biex jibda karriera f'din l-industrija attrajenti, iżda huwa diġà beda jkollu esperjenzi tanġibbli. Huwa sqar li minn meta qabad kamra bidu għall-ewwel darba ħass ix-xewqa li jaħdem fil-films. U għalhekk meta beda jiġri wara l-ħolma tiegħu sab bibien miftuħa beraħ mill-Kummissjoni tal-Films. Onestament jiena bdejt bħala PA, bħala personal assistant, kont qed inġib lin-nies kafe u hekk imma mbagħad sirt inkun naf l-atturi u kif bdejt inkun naf in-nies u nagħmel connections tiegħi tellaw li sa third u mbagħad first AD fejn vera sirt naf iktar tal-industrija, kont f'kull department biex nara kif kull department jaħdem u sirt inkun naf li film taħdem bħala tim qatt ma tkun waħdek. Stqar magħna li għalkemm kellu opportunitajiet sabiex jaħdem fuq proġetti internazzjonali u għażel li jibda jistudja l-MCAST sabiex ikollu bażi aktar soda. MCAST qed jgħinuni bl-informazzjoni u bil-lectures biex jgħinuni fil-ħajja tiegħi biex inkompli sejjer bil-istudji, imma nhar il-Film Commission issa li reġistrajt magħhom bħala camera person ħajnuni iktar biex nidħol fl-industrija biex diġà dħalt bħala PA u sirt first AD, imma nhar il-Film Commission li ħajtellaw li iktar f'dal-industrija. Intant Johan Grech stqar ma' One News li bħalissa f'Malta qed tinħadem produzzjoni b'130 ħaddiem Malti jikkontribwixxu fiha u appella biex aktar u aktar Maltin jisieħbu mal-Kummissjoni sabiex pajjiżna jibqa' fuq il-mappa bħala wieħed mill-aqwa postijiet għal produzzjonijiet ċinematografiċi. Sissa min jannar bqajna nirrankaw bix-xogħol fl-industrija tal-films. U għandna bżonn aktar nies, jingħaqdu magħna il għaliex din l-industrija tal-films qed tkompli tikber.